Il-Gvern tajjar 280,000 euro f'reklamar relatat mal-budget. Dan kien konfermat mill-Prim Ministru Robert Abela fit-tweġiba għal mistoqsija parlamentari. Id-Deputat Nazzjonalista Jerome Caruana Cilja talab lill-Prim Ministru biex jagħti rendikont sħiħ tan-nefqa tar-reklamar u l-pubbliċità tal-Gvern wara d-diskors tal-budget li jagħmel fit-28 ta' Ottubru li għadda. Caruana Cilja staqsa speċifikament dwar l-ispejjeż totali li saru għal reklamar u propaganda marbuta mal-budget u fit-tweġiba tiegħu il-Prim Ministru ċaħat li dawn kienu reklami ta' propaganda meta l-fatti jafhom kulħadd. Abela qal li l-kampanja tal-budget swiet 280,047 euro. Qal li l-medja soċjali u l-medja tradizzjonali, inkluż gazzetti, televiżjoni u radju, intużaw biex twaslu dawn ir-reklami tal-budget. Intant, skont analiżi li saret minn Net News, huwa ċar li din in-nefqa fil-propaganda qed tkompli tisplodi minn sena għall-oħra. Fil-fatt, għall-budget 2023 il-Gvern kien tajjar 115,000 euro. Is-sena ta' wara għall-budget 2024 il-Gvern kien nefaq kważi 200,000 euro biex issa l-ispiża splodiet għal kważi 3/4 ta' miljun euro.